Mexjin ġmilhom ix-xogħlijiet li għaddejjin bħalissa fuq it-tsuntir tal-Knisja Parrokjali taż-Żejtun b'investiment ta' madwar 300,000 euro. Din il-bidla mill-isbaħ li qed issir mill-ħaddiema fih dan id-Dipartiment tax-Xogħol u l-Infrastruttura ser twassal sabiex iż-żwieden igawdu minn spazju aktar komdu. Il-perit responsabbli minn dan il-proġett Antwan Sapjona spjega ma' One News li x-xogħol ewlieni ma jinvolvix biss it-tibdil tal-pavimentar ta' dan il-misraħ, iżda wkoll li ser isiru xogħlijiet oħra ferm interessanti li se jippreservaw karatteristika Maltija. Il-perit żied jispjega li waqt ix-xogħlijiet instabu affarijiet li ma kinux qed jistennew fosthom fuħħar. Ħassir water feature li speċi ta' replika ta' għajn tal-ilma li kienaw fil-passat. Fil-proċess ta' xogħol instabu xi affarijiet antiki bħal pereżempju ġwiebi iktar minn wieħed fil-fatt li wieħed iferra għal ieħor peress li hawn dislevel qegħdin f'livelli differenti. Fost dawn ix-xogħlijiet insibu wkoll twaħħid ta' faċilitajiet oħra bħal gradilji tal-ilma tax-xita, pavimentar tal-bankin madwar il-kantuniera, rampa li twassal għal faċilitajiet sanitarji, bini mill-ġdid tat-turġiel li jwasslu għat-tsuntir u għamara ġdida u sistema ta' dawl ġdid li se tixer il-faċċata tal-Knisja dedikata lil Santa Katerina. Il-Ministru għall-Infrastruttura Jim Borg qal li dan l-investiment se jservi biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tar-residenti fiż-Żejtun. Naraw li din l-infrastruttura tkun tista' tospita mhux biss attivitajiet reliġjużi imma anke soċjali u dawka informali tan-nies illi jgħixu hawnhekk, bekk inkunu qed inkomplu ntejbu anke kwalità ta' ħajja illi wieħed jista' jgħix fil-komunità tiegħu. Żied jgħid li wieħed għandu japprezza l-wirt arkitettoniku ta' din iż-żona x'fiha ser taqqat il-Knisja u l-Oratorju li jmorru lura s-seklu 18 u ċ-ċentru parrokjali li jmur lura snin 50. Il-Ministru Borg żied jgħid li x-xogħol simili għaddej fuq it-tsuntir tal-parroċċja tal-Mellieħa li qed isir b'investiment ta' madwar 40,000 euro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.